L-aħbar li l-għajnuna tal-Gvern fi ħlas ta' pagi għal żmien il-pandemija se tkun estiża anki għal wara Ottubru intlaqet b'mod tajjeb ħafna mid-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem. Farrugia stqarr li din kienet l-aħjar miżura tal-Gvern biex fl-aħħar xhur in-nies baqgħu fl-impjieg u ma spiċċawx bla xogħol. Kien il-Prim Ministru Robert Abela li fl-intervista tal-ħadd ħabbar li din l-iskema ta' għajnuna se terġa' tkun estiża. Il-COVID Wage Supplement salva 100,000 impjieg mod dirett u indirett. Ħanati aħbar, dak il-COVID Wage Supplement se jibqa'. U mhux se jibqa' sal-aħħar ta' Ottubru imma se jiġi estis. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Min Iħaddem innota li fl-aħħar xhur il-qatt f'Malta ma żdiedx minkejja li n-numru ta' kumpaniji naqsilhom ħafna x-xogħol riżultat ta' sfida globali. Iżda l-istrateġija li adotta l-pajjiż u l-iskemi ta' għajnuna tal-Gvern għenu biex il-kumpaniji ma naqsux l-impjegati. Din għenet ħafna kemm lil-ħaddiema nfushom u għenet ukoll naturalment il-kumpaniji li qegħdin jantiċipaw illi jkun hemm xi recovery għażda mhux ħanibqgħu fil-kriżi tal-COVID għal dejjem u allura jkollhom in-nies diġà magħhom meta jkunu jkollhom bżonnhom biex jerġgħu jibdew jaħdmu fuq livelli li kienu jaħdmu bihom qabel. Mingħajr il-COVID Wage Supplement u għalhekk ngħid naħseb kienet l-aħjar miżura mill-miżuri kollha li ttieħdu dan ma kienx ikun possibbli għal ħafna azjendi f'Malta. Is-Sur Farrugia nota li din l-iskema ta' għajnuna għenet biex inqasam il-pis tal-pagi. Irmarka wkoll li l-Gvern għandu pis kbir għaliex din il-miżura maduda ma' miżuri oħra li ttieħdu u li se jittieħdu fil-budget li ġej jiswew miljuni ta' euro. L-għajnuna il-Gvern ma jistax ma kienx u mhuwiex f'pożizzjoni illi jaqbad inaqqasha f'daqqa, illi jaqtaħħa f'daqqa. Ara biex inkomplu għaddejjim dan ir-ritmu illi nżommu l-ekonomija miexja, il-wage supplement irid ikun hemm. Naturalment hemm min igor jgħidlek jiena ma misnix il-wage supplement għaliex mhux il-kumpaniji kollha kienu eligibbli għalih, però nafu wkoll li mhux is-setturi kollha ntlaqtu bl-istess mod. Is-Sur Farrugia temm jgħid li l-iskop wara din il-miżura u oħrajn li tieħdu fl-aħħar xhur minħabba l-imxija tal-COVID-19 intlaħaq għaliex ħallew riżultati tajbin ħafna.